L-ewwel post b'total ta' 325 vot insibu lil Ghislain Mifsud. Isibu l-kantanta numru 1 li kienet kantanta numru 1 Taylor Mikallef. L-ewwel post b'total ta' 325 vot il-best vol winner illi din it-trofi minn idejja tmur għalih jew għalija. Din hija il-best vol winner għal dan il-festival gala tal-lejla. Qabel nara nirkom grazzi ħafna l-kontu magħna, ferħad pjaċir magħkom ħafna ħafna. Festival li ħebqa' niftakar ukoll, ibgħatu l-kummenti anke fuq Facebook u din il-lejla tmur hawnhekk għal Ghislain Mifsud, il-best vol winner għal din is-serata tal-lejla. Kantanta żgħira li l-lejla wkoll terbaħ dan l-unur. Proset! Kontu tidru li jankietu kol biltu ma rizultat għal smajt applaus sabiħu għek tinħobbu kol nisma. Bel-ħana tu applaus siħur bel Ghislain u l-kantanti kolla tal-lejla. Grazie kulħaj, grazie.